Illum nagħmlu tifkira ta' San Ġwann ta' Capestrano saċerdot. Dan il-qaddis twieled ġo familja nobbli qrib l-Aquila fl-Italja. Meta kien għadu żgħir niesu nqattlu fi gwerra bejn il-familji u spiċċa waħdu. B'xorti tajba sab benefattur li jgħinu jagħmel l-istudji universitarji u gradwa fil-liġi b'suċċess tant kbir inħatar imħallef. Fi gwerra oħra bejn żewġ familji nobbli safa proġunier u ġarrab ħabs ibes. Waqt li kienet jitlob deru San Franġis d'Assisi u sejjaħlu għal waraħ. Hekk kif ħeles mill-ħabs San Ġwanni ta' Capestrano hekk għamel u ngħata l-ħidma kontra l-eretiċi u l-għaqda bejn il-Kattoliċi u l-Ortodossi. Il-fama tal-ħeġġa tiegħu xterdet ma' kull imkien. Bħala post li kien jiġri minn qarta l-oħra isaħħaħ in-nies fil-fidi. Minħabba l-karattru ħaj u l-sien jaqta li kellhom jgħaddu s-snin qabel ma dan l-appostu tal-Ewropa ingħata l-ġieħ tal-artali. Il-Knisja tfaħħar lil San Ġwann ta' Capestrano għax tgħoddu mal-irġiel qaddisa li saru ħbieb ta' Alla, magħrufa għax-xandir tal-veritajiet tiegħu.